Preview. Preview. كم؟ الليلة طيبة لكل جولي معكم illum ħanitkellem fuq il-partita ta' bejn il-Crystal Palace kontra l-Liverpool ta' nhar is-Sibt li għadda, illi spiċċat bl-iskor ta' 2-1 favur il-Liverpool, goals minn penalty ta' Crystal Palace għal Mateta kif ukoll żewġ goals tal-Liverpool minn Mohamed Salah u Harvey Elliott. Kienet logħba fejn il-Liverpool batew biex jisibu mod kif jiskurjaw l-ewwel ħav kieku kelli jitkellem fuq kif labu l-Liverpool kellhom ħav diżastru fejn tista' tgħid kważi ma qabdu xart. U ma tantx kien hemm chances fejn Liverpool setgħu skurjaw. It-tinħav il-penalty ta' Crystal Palace kien penalty ċar, però il-mistoqsija tiegħi kienet illi għal Adam daqshekk biex jagħmel id-deċiżjoni għax kienu laħqu saru 2 minuti u waqt li kien hemm azzjoni għaddejja ir-referi waqaf l-azzjoni biex ingħata l-penalty illi no complaints kien penalty, però hemm xtaqt illi għamlu deċiżjoni mal-ewwel għax bl-istess raġunament setgħu meta kien hemm il-partita bejn it-Tottenham kontra l-Liverpool fejn kien hemm dak il-gowl kontroversjali iġi mħassar għal xejn ta' Luis Diaz, il-logħba baqgħet għaddej su xejn mhu xejn. U kien hemm il-konflitti bej ir-referi u l-VAR fejn tal-VAR kienu qed jgħidu biex waqfu l-azzjoni però ir-ref ħalla l-logħba għaddej. Però dak għadda issa. Minn qabel ma daħlu subs Cody Gakpo, Harvey Elliott u Ibrahima Konate kif ukoll Joe Gomez, il-Liverpool batew biex daħlu fil-logħba. Wataru Endo kien ħaqqu jibda l-logħba wara logħba kbira kontra Sheffield United u l-gowl tal-ġimgħa l-oħra kontra l-Fulham. Alla volja kien ħaqqu jibda ma kellux partita tajba ħafna, kienet jaqbad ħafna fil-possess, vera li rebaħ daqsxejn fouls minnhom, però ma qabadx ir-ritmu tal-logħba. Rajna r-ritorn tal-goalkeeper Alisson fejn ir-ritorna iktar milli kemm sibna li ħajdum. Kulħadd ħaseb li kien se jidħol għall-logħba kontra l-United, però għamel ilu nnifsu available għall-partita u kien kruċjali ħafna x'għamel żewġ saves tajbin ħafna illi jiena nemmen li fl-opinjoni tiegħi mingħajru stajna tlifnija faċilment il-logħba għax l-ewwel ħav il-Palace kienu fuqna u kellhom tista' tgħid l-aħjar żewġ chances tal-logħba. Kienet wirja mhux mill-aħjar tal-Liverpool, fl-opinjoni tiegħi ma tantx labna tajjeb, però dan l-istat tal-istaġun fejn ikun hemm ħafna logħb fuq xulxin, l-importanti huma 3 punti u l-Liverpool urew reżiljenza tagħhom u minn wieħed xejn minn taħt għal volja l-karta ħamra bidlet il-logħba li tista' tgħid kienet 50-50. Tista' tagħmel argument li kienet tieni safra ta' Jordan Ayew għax kien waqqaf potenzjalment counter attack li se tarriżulta għal xi ħaġa kbira għal Liverpool. Però il-Liverpool urew reżiljenza u l-mentalità li we shall not be beaten, però urew x'ismu kemm huwa kapaċi once again illi minn wieħed minn taħt jiġu tuwan. U kien hemm statistika jekk mhux sejjer żbaljat illi dan l-istaġun il-Liverpool minn pożizzjonijiet fejn kienu qed jitilfu wieħed minn taħt ġabu madwar 18 punt, ma niftakarx eżatt però ġabu lejn dak in-naħat. Però kienet logħba wkoll fejn is-subs urew li kapaċi jibdlu l-logħba, Harvey Elliott daħal tajjeb ħafna,
skurja l-goal li repilna l-partita. Curtis Jones għamel assist għal goal ta' Mohamed Salah li huwa il-200 goal tal-Premier League għal-klab tal-Liverpool, skużawni. Kif ukoll Cody Gakpo u Joe Gomez illi Joe Gomez kien player li understandably għala kritika kbira dal-aħħar ftit snin minn spettaturi tal-Liverpool għax meta kien ikollu żewġ logħbiet tajbin kienet tiġi logħba fejn kien jagħmel ħafna żbalji, però nammira u nirrispetta li qed jagħti kollox għat-tim u juri kemmu reliable ħafna bħala option bħala l-backup right back ta' Trent. Salah ħalla volja ma kellux l-aħjar partita nhar is-sibt li għadda ura kemm dejjem insibu meta jkollna bżonnu fejn skurja l-gowl ta' Drog kif ukoll għamel assist tal-winning goal ta' Harvey Elliott illi skurja l-ewwel goal tiegħu ta' dan l-istaġun. Kien l-ewwel goal għax fil-partita ta' kontra l-Wolves fejn der li kien skurja t-tielet goal kien ingħata bħala autogoal u kien mument sabiħ għalih fejn ura li kapaċi b'dan il-logħob u rajnija kemm il-darba. Pereżempju ma' Newcastle daħal tajjeb ħafna mal-Wolves ukoll u iktar. Però kieku kelli nitkellem fuq żewġ players li reġgħu disappuntawni kienu Darwin Núñez u Luis Diaz. U biex nagħmilha ċara qabel jiena m'iniex persuna li nħobb nikkritika anzi jew nkun qed maqdar, però meta nkun irid ngħid fuq player li dal-aħħar ma kienx qed jolqotni, jiena insemmihom għax nipprova nkun realistiku kemm jista' jkun u nixtieq narahom jirnexxu hekk u jagħtuna l-aħjar. Núñez kellu ħafna pożizzjonijiet fejn kien qabad offside u Diaz isu ma kienx qed tkun effettiv dan l-aħħar. Għandi mistoqsija fil-live chat minn għand Kajla Tard, grazzi tal-mistoqsija tiegħek, fejn saqsini taħseb li Liverpool jistgħu jirbħu lig bl-iskwadra ta' palissa jew tridu xi akkwisti f'Jannar. Jekk trid l-opinjoni tiegħi fil-verità għandna biex nikkompetu, però ovvjament jien nippreferi illi insaħħu fejn jista' jkun qegħdin pożizzjoni tajba, nippreferi li nibqgħu nsaħħu iktar għax ovvjament injuries jilagħbu fattur, pereżempju dal-aħħar ġimgħat tlifna lil Alisson li għal volja ritorna, tlifna lil Diogo Jota u dal-waqt għandu jirritorna, tlifna players bħal Thiago, Robertson, Bajcetic illi għalla volja Thiago huwa player injury prone meta ikollu run of games illi jista' jilgħab u ma jweġġax jurina kemm hu player tajjeb ħafna u jurina x'livell ta' midfielder hu. Però jiena nemmen illi f'Jannar jekk għandna nifokaw fuq żewġ pożizzjonijiet. Għandna bżonn defensive midfielder għax alla volja Wataru dina dan l-aħħar ma narax jisu l-player li għandu jibda regolari jew hekk fortunatament, però jaqdina u nemmen illi kapaċi namlu upgrade fil-defensive midfielder u player partikolari li nixtieq li Liverpool jieħdu jew jipprovaw għalih huwa Joao Palinja tal-Fulham illi kif nafu lejn l-aħħar ta' suq ta' trasferiment tas-sajf li għadda kien viċin ħafna jingħaqad mal-Bayern u kien hemm sorsi wkoll indikaw illi għamel il-medical u wkoll ħar tratti bil-flok tal-Bayern imma peress li Fulham ma kellhomx biżejjed ċans iġibu replacement żammewh u qed juri dis-sena kemm hu player importanti għalihom u player ieħor li nixtieq li nġibu propjament pożizzjoni li għandna bżonn nġibu center back għax kif nafu milux tlifna lil Joel Matip għal staġun minħabba li ċarat l-ACL kontra l-Fulham. Dispjaċini ħafna li għax kien player li tista' tgħid was getting back to his best, però
tlifni għal żmien twil. U wieħed mill-ismijiet li għandi f'moħħi huwa Maxence Lacroix tal-Wolfsburg illi dal-aħħar ftit jiem issemma illi jaf jenqat ma' Liverpool. Ovvjament għaddu kmieni biex ngħidu għax daw kull huma transfer rumors u transfer window tiftaħ f'Jannar. Però minn issa sa Jannar stennew li ħajsemmew iktar players. Imma nemmen illi jekk il-Liverpool jiġibu defensive midfielder u center back minflok Matip għandna ċans ngħidu hekk għax ovvjament aħna ma nafux se jiġri fil-logħob li ġejjin. Li rridu nagħmlu rridu nirreputana u naraw minn hemmhekk. Mistoqsija oħra li għandi minn Kopajt Chris hija l-prediction għall-logħba li jmiss. Għall-logħba li jmiss. Kontra il-Union, onestament ma nafx se ngħidlek għax ovvjament il-Liverpool għaddew u ġew l-ewwel fil-grupp, so ma nafx min ħajjoħroġ. Għax tista' tiġi fejn pereżempju jilagħbu żgħar u ma jkunux lesti għalihom, so ma nafx ngħidlek, però nixtieq nkun ottimist u nemmen illi min joħroġ ħanirbħulhom, ġifieri nippuxxi 2-1 jew 3-1 ngħidu hekk ħa. Però ħannu ġab il-mistoqsija wkoll għal nhar il-Ħadd kontra l-United. Hemm ħafna supporters qed jgħidu tal-Liverpool illi ħantuhom seb' oħra jew dis oħra illi għala volja nixtieq illi din terġa' tiġri qiegħda ddejjaqni dil ħaġa li jitkellmu żejjed fuq għax kollox jista' jiġi fil-verità u da żminijiet fejn pereżempju il-United qegħdin tajjeb ħafna u l-Liverpool kienu ħżiena s-sena l-oħra ħadd ma stenja li intuhom seba', so dis-sena qiegħda bil-kontra infatt il-United qegħdin diżastru u aħna qegħdin tista' tgħid nikkompetu għal kollox, però nixtieq nemmen illi intuhom logħba tajba u nipprova nkun realistiku u fl-istess ħin ma narax kbir, imma nemmen illi għandna biżżejjed biex nirbħulhom b'xi 3-1 jew 4-1 ħa. Mistoqsija oħra li għandi minn Jean-Antoine Magri, f'Jannar jispiċċa l-kuntratt tas-Celtic għal Phillips. X'inhu l-opinjoni tiegħek nixtru center back ġdid jew nagħtuh ċans? Hija mistoqsija tajba ħafna. Kif tafu Phillips diena ħafna meta kellna dak l-istaġun fejn kellna ħafna l-injuries, kellna l-Van Dijk, Matip u Gomez kollha barra long term. U Phillips l-unika esperjenza li kellu dak iż-żmien kien fil-Bundesliga, ma ftakarx eżatt ma' min jilgħab, però kien niftakar konna batnieh loan season u mbagħad l-istaġun ta' qabel ġibnieh loan għall-logħba tal-Everton u rbaħnilhom u tajniehom lura. Kien ta' qalbu ħafna u għandi rispett bileh, però sfortunatament nemmen illi żmienu għadda biex ikun jista' jilgħab magħna. Jiddispjaċini għalih imma kon nemmen illi jista' jagħtina iktar imma ma nagħtax iċ-ċans. Min-naħa tiegħi daqshekk nirringrazzjakom tal-li smajtu l-analiżi tiegħi. Issa ħanaddu reklami kif ukoll issa ħanaddu għall-analiżi tal-logħba ta' Roma kontra Fiorentina minn Karl Parnis. Grazzi u nsellmilkom.
ngħidu għal aħħar waħda minn Game Breaker. Jekk tixtru rigal tal-minit minn għandhom u tħalluh fl-istabbiliment tagħhom ġewwa bil-Kirkara, ejjew nhar 23 u 24 ta' Diċembru li ġej fl-istess ħanut u ser ikun ħadd iżjed minn Santa Claus li ser ikun qed jagħti rigal tal-miliet lin-nefs tagħkom. Mela d-darba għamlu tmani ċtru rigal minn Game Breaker u mbagħad ħallu fidej l-istaff qabbli tagħhom biex jagħtukom esperjenza unika għal matul dan iż-żmien tal-miliet li ġej. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Buonasera, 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 buonasera. Tejdu da xandu bil-buonasera. Ma nibdew minnaw. L-ewwel nies nixtieqilkom il-lejla tajba. Grazzi tal-li ġimgħa wara ġimgħa qed komplu żidu l-fiduċja tagħkom fina u nirringrazzjawkom tal-li tiffollowjaw il-YouTube channel tagħna. Aħna maħna xejn minnarkom u ta' dan ma nixtieqx ma ngħidilkomx grazzi. Iktar ma intom issegwu dawn il-kanali iktar li tkunu ta' stimolu għalina biex aħna nkomplu nagħmlu dawn ix-xorta ta' programmi. Mela, ħanibdew bir-Roma. Meta niġu ħassi u n-no dejjem ir-rulina iddur fuq in-no. M'hemmx tagħmel. Hemm xi ħaġa li Ruma inna dawn l-aħħar 10 snin. Mela, tgħidu li mela l-akwarju telaq, mela il-ħut spiċċa barbecue, jew għal-jotta le. Fil-fatt dan il-weekend minħabba impenni ta' xogħol kont qiegħed Milan u apparti minn hekk allura għatadni hawnhekk minn ġewwa Milan imma xtaqt li l-appuntamenti magħhom ta' kull ġimgħa, speċjalment meta jkun hemm il-lig u ġieri anke ta' darbtejn meta jkun hemm it-tazzi Ewropej. Fil-fatt ta' min ifakkarkom li għada eżatt wara il-lob ta' Champions League ħajkun hemm il-ħabib tiegħi Antonello li ħitkellem rigward il-logħba tat-tim tal-Inter u wkoll Brady li ħitkellem fuq il-logħba tal-Manchester United. Importanti mela li għada tinsewx eżatt kif jispiċċaw il-lob ta' Champions League tingħaqdu magħna fil-YouTube channel. Mela, kont qed ngħidilkom li raġunijiet ta' xogħol qiegħed Milan, hawnhekk qiegħed mill-kamra tal-hotel fil-fatt. U qed mela illum ħanitkellmu fuq il-logħba tar-Roma. Il-logħba tar-Roma dejjem nitkellem fuq il-futbol li huwa parti kbira minnu huwa episodji. U x'ġara l-bieraħ ġara li dejjem nisħaq fuq. Nirringrazzjaw l-Alla ħadna punt għax kif ġiet il-parti tal-bieraħ setat il-Fiorentina li il-Fiorentina mhumiex tim ħażin u nħossom jiena li Roma kull hemm bejn Roma u l-Fiorentina hemm sempliċi edge. Il-bieraħ konna ħna xquha. Mela l-bieraħ kienet fuq roba fundamentali għall-andament tal-kampjonat. U rġajna għax-xaqnija. Kellna bidu tajjeb biss li wara 5 minuti l-skorja mal-Fiorentina kienet xi ħaġa tajba immens. Imma bdejna l-għaddejja bendata il-bieraħ, anzi mhux il-bieraħ biss, Ruma dejjem tħobb tabbanduna, anzi ma tantx tħobb toqgħod Ruma. Għax fl-20 minuta għaddew kif kienu għaddew ġifieri dawn l-20 minuta naraw li Dybala sfortunatament ħass l-ġieħ u minħabba dan l-ġieħ Dybala
kellu iħalli l-ground. Mhux tal-li Dybala weġġa, tal-li floku daħal Azmun u iktar tard anke Azmun spiċċa imweġġa. Meta x-xorti tgħidlek le, ix-xorti tgħidlek le, mhux le waħda. Jiġifieri meta bdejt nara dawk l-affarijiet ġejjin u ta' min isemmi wkoll il-bieraħ kont meta kont ġew Milan kien qatt ma' sħabi tar-Roma Club Milano għalkemm mhux ħajfmuni imma nirringrazzjahom minn hawn tal-akkoljenza sabiħa li tani fil-fatt fiċċetta bejnietna wkoll anke d-direttur jista' jgħidilkom li battilhom xi ritratti biex inkunu nistgħu naqsmu tal-atmosfera li kien hemm. Nirringrazzjahom ukoll tax-xalla sabiħa li tawni tar-Roma Club Milano, vera pjaċir kienet esperjenza li to be honest qatt ma għexta. Il-fatt li nkun qiegħed barra minn Malta s-soltu ġeneralment nispiċċa meta sakemm ma nkunx Ruma u jkolli aċċess għall-Olimpiku. Qatt ma għext esperjenza ġifieri ngħix il-partita ma' sħabi oħra Romanisti ġewwa Roma Club. U kienet akkoljenza sabiħa immens u fil-fatt anke għamilna tkellimna fuq xi affarijiet, ħaġa ta' min ifaħħar ukoll u vera pjaċir biha li r-Roma Club Malta u minn hawn insemmi s-supporters kollha tar-Roma, lill-President Rej Santu l-Bella Kumpanija Romana li kulħadd rikonoxxenti u kif semmejtilhom Roma Club Malta raw ħarsu lejna b'ċertu rispett minħabba l-fatt li aħna l-aktar Roma Club antik li hawn fid-dinja. Naddu għall-partita. Mela, wara l-events ta' injuries li huma parti mill-logħba, ġara episodju fit-tieni taqsima li Ruma sbieħ b'mod inġenwu spiċċajna baxra min-nies. Mhux tal-li spiċċajna baxra min-nies, tal-li ftit wara eżatt l-azzjoni li bdiet tal-fawl li ġabet kaċċija wkoll minna riżulta l-gowl tal-1-1. Meta rajt il-1-1 jienet illum ġejja tagħna. Imma is-soltu storja. Mhux tal-li kien hemm forsi dik ir-reazzjoni tal-li ntfajna lura, ntfajna qisna kif konna l-Maltin fl-assedju taħt it-torok u nieħdu ġofina. U meta ħadna ġofina b'mod żvinturat u vera ddispjaċini l-bieraħ għalih insofru apparti l-ammont kbir ieħor li kellna ta' karti sofor li sfortunatament fil-mixja ħanpattu qares għalihom, Lukaku li għalija kien Dybala nħobbu u Dybala plejer imma lija kemm nixtieq kieku fi 11 fil-ground kien 11 il-Lukaku. Qalbu determinat b'saħħtu jixxidi għal-ballum. Kollox. U mbagħad għax jgħidulek għax tħallas, mhux ovvja. Il-plejers tal-li tikol tħallas taraħda l-plejer jiskurja jiġri d-defendi jgħin. Xittit iktar. Xittit wara bħal Pellegrini jew. Laqqas jixraqlu li jilbes dik il-faxxa ta' kapten. Mbagħad spiċċajna il-logħba kif qedtilkom jiena li kienet daqsxejn ħarxa li Lukaku għax min jaf il-Lukaku jaf li mhux plejer kattiv u hekk spiċċajna b'disa min-nies u għedt mela il-froġa issa mhux talli ħassir froġa ma ssir balbuljata. Biss episodju interessanti waqt il-partita naraw ir-rakkatta palle jiġbed l-informazzjoni minn Mourinho u dan fejn mar b'messaġġ bħalma kienu jusaw il-ħamiema fi żmien l-antik, darba Mourinho uża rakkatta palle biex bat messaġġ lill-goalkeeper tar-Roma ħalli most probably jgħidlhom biex ma jaġġilx jitlef il-ħin. B'miraklu riġna mill-ground punt. Tgħidu li għalfejn b'miraklu. Mela ir-Roma mhux hemm il-Fiorentina qedtilkom li r-Roma hemm edge fuq il-Fiorentina 11 b'11. Naħseb ir-Roma kienu jerbu biss kif ġew l-affarijiet imbagħad tispiċċa bl-attakk titolari tiegħek imweġġa u jew imkeċċi. Tispiċċa bit-tieni l-aħjar attakkant l-għandek mill-lista tar-riservi spiċċalek ukoll, 9 min-nies, imma il-qalb u d-determinazzjoni tar-Roma ġabet punt li għalkemm xtaqthom li kienu tlieta ma il-punt tal-bieraħ imbierku.
Apparti minn hekk ġara l-bieraħ rajna bil-Pellegrini kif tiġa semmi ftit ilu f'dena diżastru ma nafx jiena kieku d-dirigenti ta' Roma jġini f'offerta kif dew isemmu ta' 40 miljun naħseb kieku jiena naqbad u nneħħih. Bla tlaqt ta' xejn għalija l-aħħar ġiex bandi niftakar kienu Totti u De Rossi imma da bir-rispett kollu ħdejhom ma jħoġġ. Apparti minn hekk ukoll il-bieraħ rajna prestazzjoni weak mhux tas-soltu mill-midfielder internazzjonali Taljan u apparti minn hekk ir-Roma naħseb il-fatt li ġew f'din il-logħba dwardaj mentalment ma ħadwix. Fis-sens jiġifieri ikollok ċerti teams li dawn it-teams irrilevanti ma minn ħelabu, irrilevanti x'inhi l-okkażjoni ikollhom il-mentalità rebbieħa, il-mentalità daw li jiġri ħajrku. Roma għalkemm għal-ġibna diversi innesti tajbin, jisu għat memx dik il-mentalità li ħoj. Aħna nemnu fina nfusna, aħna tajbin. Ġifiri, emżon li naħseb mill-la psikoloġiku, u għek mbagħad fejn naħseb li ta' Mourinho tagħmel tajjeb. Għaxek kemmu xej Mourinho naħseb psychologically works a lot on people. Naħseb kellu jdaħħal dik il-mentalità li hemm unsibu f'timiet tajbin ħafna jġibu s-suċċessi Ruma tjonqosna minna. Il-bieraħ ħara kienet logħba dwar daj. Il-bieraħ blanda minn kif kien il-lob fil-weekend fejn naraw ċerti telfiet li l-inna setaw javviċinawnek ta' mal-klassifika ta' fuq u jaqtana minn ta' taħtna bekk inkunu iktar plausibli u kompetitivi biex immorru għal Champions League, tritna okkazjoni. Kompletament ma tlifniex, imma naħseb kieku ħadna 3 punti konna nkunu ferm aktar solidi mill-punt. Ta' min is għaxi ma ħobx nara l-loba, fis-sens inħobb nara inti jew x'inhu lik. Mela inti ma tix taqbad loba l-allu kemm kunna tajbin, jew l-allu kemm kunna ħażin għalhekk. Naħseb il-loba tal-beraħ kull ħadna 3 punti kienet tismina sew, speċjalment issa li ġej tur ta' forsa Roma. Speċjalment li issa għandek il-Bologna. Rajna l-Bologna x'logħba labu, tgħidu li huma s-salerni tagħna ma tittar l-lob tal-Bologna. Plassek għandna ġiex bombi atomiċi, Napoli u Juve, wej. Ġifieri issa punt ieħor, it-tkeċċijiet l-inġeris kemm ħajdumu? Dak huwa fattur ieħor fundamentali li jaf jiswina qares fit-tiġrija biex nerġgħu nikkompetu fil-kompetizzjoni l-aktar prestiġjuża Ewropea. Għax jiena għalija żħabiħa l-Conference League, sabiħa l-Europa League biss, Champions League dejjem tibqa' Champions League iktar tazzambita fl-Ewropa. Issa naraw nittama li anka ċerti players li l-bieraħ nimdaqxie ġuditonu nerġgħu nikkwistaw il-forma li konna qbadna. Minn hawn nsellmilkom, nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom, apparti minn hekk nrid infakkarkom ukoll f'ħaġa importanti biex tkunu ta' sostenn u support għal dawn in-negozji li ġejjin. El-Katalan, Game Breaker, Spaces u Barber Room. Nirringrazzjakom u nagħmel l-appuntament tiegħi personali jekk Alla jrid għal daktar ta' din il-ġimgħa wara nhar il-ħamis wara li ħajkun hemm il-kompetizzjonijiet Ewropej u rrid nerġa' nfakkarkom kif diġà kont semmejtilkom fil-bidu biex għadu wara l-lob tal-Champions League tal-Inter u tal-Manchester United tidaqdu mal-kollegi tiegħi Antonello Brady. Min hawn, ciao a tutti e notte.